L-istatistika tal-Eurostat dwar il-faqar fl-istati membri tal-Unjoni Ewropea tikkonferma ir-riżultati tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li għall-ewwel darba f'10 snin pajjiżna kellu tnaqqis fir-rata ta' faqar u esklużjoni soċjali. Kisba iktar sinifikanti meta wieħed iqis li fis-snin li għaddew taħt amministrazzjonijiet preċedenti il-faqar kien jiżdied sena wara oħra. U mhux bil-ftit. Fil-fatt skont l-Eurostat, ir-rata ta' nies faqar assolut żdiedu biktar mid-doppju mill-2008 sa tmiem l-2012 fejn minn 17,000 persuna faqar żdiedu għal 37,000. Iżda l-folja nqalbet fl-2015 fejn għall-ewwel darba naqsu bl-eluf il-persuni jgħixu f'faqar. Dwar din il-bidla kellimna lill-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Kenna gvern preċedenti illi fil-fatt kull ma kien qed jagħmel kien jgħid li l-faqar huwa perċezzjoni u għax kien jaraħ perċezzjoni ma' m'hemm xejn. Dan il-gvern jemmen li l-faqar huwa reali u għax huwa reali beda jieħu dawk kull inizjattivi kollha neċessarji biex il-faqar bil-mod il-mod innaqsuh. Stqarmana li l-istrateġija li qed jimplementa l-gvern biex jinkisbu dawn ir-riżultati ma tiqafx hawn. Dawk l-ifqar fost l-ifqar ġewwa pajjiżna qegħdin imorru ħabtulhom il-bieb. Qegħdin naraw l-istruttura tal-familja tagħhom u liedhom x'inhu ma jagħmlu u ħankunu qegħdin nagħmlu għandhom opportunità biex permezz ta' diversi persuni li għadhom kif ġew trenjati minn grupp ta' persuni Amerikani ħalli jmorru jitgħallmu kif imorru jħabtu l-bibien u meta jħabtu l-bibien ikun jistgħu jgħinu li daw il-familji b'numru ta' sessions li sa jkun hemm one to one. Dan bilan li dawn il-familji kollhom tfal li jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom fil-waqt li l-ġenituri jinstabilhom xogħol jkunu marfa bl-inizjattivi u inċentivi tal-gvern biex b'hekk iqumu fuq saqajhom u jinvestu fihom infushom biex anke fil-futur ikunu f'pożizzjoni li jirċievu l-pensjoni. Kull mossa tħalli l-effett tagħha għaliex b'din l-istrateġija fis-sena 2015 naqsu l-persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali minn 10,000 għal 7,000 persuna.